Jiena Josephina Bear Grek natikom merħba u nilqakom miegħi għal programm ieħor mis-sensiela laboratorji. Nixtieq nibda billi nirringrazzja lilkom ilkoll li qegħdin issegwu il-programmi tagħna u anke qegħdin tibagħtu l-messaġġi tagħkom fuq l-email address tagħna li huwa laboratorji@gmail.com. Nieħdu gost li intom ukoll qegħdin tapprezzaw lix-xjentisti li aħna minn ġimgħa għal ġimgħa qed inwasslulkom. Illum ukoll għandna xjentist verament interessanti. Ħanibdew b'dan l-ewwel servizz li se jintroduċina mal-protagonista tal-lum. Il-protagonista tal-programm tal-lum laboratorji huwa Dr. Christian Sherry. Huwa twilet u għex ir-Rabat Malta. Attenda l-iskejjel primarja u sekondarja tar-Rabat, l-Evans Saber Secondary u l-Università ta' Malta. Huwa segwa l-kors tal-mediċina bejn l-1980 u l-1985 u gradwa bħala tabib. Għamel sentejn jaħdem mal-gvern biex iġib il-warrant u wara ħadem għal sena u nofs fil-qasam tal-kirurġija. Fl-1989 beda l-programm tat-talassemija f'Malta mal-professur Alex Felice. Dan kien programm bejn l-Isptar u l-Università ta' Malta. Bejn l-1993 u l-1998 għamel PhD u konċentra dwar it-talassemija. Illum Dr. Christian Sherry huwa konsulent fl-Isptar Mater Dei u lecturer fl-Università ta' Malta. Għal dawn l-aħħar snin huwa qed jistudja wkoll il-kundizzjoni tas-celiacs. Fil-fatt huwa jokkupa l-kariga ta' Chairman tal-Association of European Celiac Societies. Huwa miżżewweġ lil Josiane li hija wkoll riċerkatriċi fil-qasam tal-psikoloġija tas-saħħa tal-mart kroniku. Hija wkoll lecturer. Huma għandhom 3 tfal, 2 subien u tifla. Il-kbir jistudja fl-Università ta' Malta. It-tieni tifel se jibda jagħmel l-eżamijiet tas-sekk u t-tifla tattendi t-tielet sena fis-skola sekondarja. Fil-ħin liberu, Dr. Christian Sherry għandu diversi passatempi fosthom il-computing, programming u xogħol fid-dar. Iħobb ħafna l-istorja ta' Malta, storja ta' mediċina antika, apparat mediku antik, filaterija u amara antika. U wara li rajna dak is-servizz hawnhekk jiena ninsab fil-kumpanija ta' Dr. Christian Sherry nsellimlek. Sellem lilek. Nixtieq nistaqsik, grazzi. Smajna fis-servizz li inti fost ħafna xogħol li għamilt fil-mediċina ikkonċentrajt b'mod partikolari fuq żewġ kundizzjonijiet li kienu t-talassemija u s-celiac. X'immotivak li tikkonċentra fuq daw iż-żewġ kundizzjonijiet partikolari? Din hija l-kombinazzjoni tal-ħajja. Il-talassemija bdejna għaliex fil-1989 kien ġilura mill-Amerika il-professur Felice, Alex Felice, u dan kien rrit jarġa jkompli studju li kien isir fis-sebgħinijiet fuq dil-kondizzjoni. U f'waħda minn okkażjoni qrib il-miliet fuq artikla xi ħadd semmili li kien hawn dal-laboratorju tal-riċerka tal-ġenetika biex għadha kont dejjem interessat fih jiena u minn hemmhekk allura spiċċajt nidħol mal-professur Felice u nkompli fuq it-talassemija. Fit-talassemija kienet xi ħaġa kombinazzjoni. It-tieni kondizzjoni tas-celiac dik kelli l-mara tiegħi li ridet tagħmel tibda wkoll studju fuq mart kroniku mingħata psikoloġija u ridet tagħżel xi mart ġenetiku u waħda minn dawn il-mardiet li għażlet kienet is-celiac condition. Nifsakar kien Awwissu, kien ħafna xita f'Awwissu u konna qegħdin il-post tas-celiac kont wassalta u apparti li għamilt ix-xogħli jiena wkoll interessat fis-celiac. Fil-verità hemm xi ħaġa komuni bejn is-celiac u t-talassemija. Kien problema tal-għadam li kienet komuni u l-kundizzjoni tat-talassemija problema tal-għadam hija wkoll tixbaħ ħafna problema tal-għadam tas-celiac, jiġifieri kien hemm ukoll ċertu għaqda, ċertu connection bejn iż-żewġ kundizzjonijiet. L-lum ma jdispjaċinix li għażiltu, ma
kombinazzjoni. U inti tistudja daw iż-żewġ oqsma wkoll permezz tal-ġenetika, tina fil-bidu kolli kont interessat meta kien ħajjiftaħ dal-laboratorju. Jiġifieri kif imbagħad bil-ġenetika tistudja daw iż-żewġ kundizzjonijiet? Daw iż-żewġ kundizzjonijiet, dawn kundizzjoni differenti minn xulxin, fis-sens li t-talassemija hija kundizzjoni li aħna nsejħu la single gene disorder. Ġifieri bażikament jekk inti għandek il-ġin, jekk inti għandek il-mutation dak il-ġin, inti għandek il-kundizzjoni. Fil-każ ta' celiac disease hija multi-gene disorder, anzi multifactorial disorder, għandek il-ġenetika, għandek l-ambjent u għandek ukoll xi affarijiet oħra li għadna ma nafux bihom. Fil-każ ta' celiac fil-fatt waħda mill-ambjent hija l-gluten, il-preżenza tal-gluten. Imma hemm ukoll il-ġenetika, allura m'għandek single gene, hawnhekk għandna numru ta' genes. Imma tnejn huma jintirtu, tnejn hemm ċertu ammont ta' wirt. Mela aħna meta nirtu il-DNA, nirtu il-kromosomi, nirtu il-materjal li tasajtuna ġenituri tagħna. Mela biex aħna nkunu nafu, jew aħna biex nkunu nafu il-patoloġija li tissir għaliex wieħed huwa marid bis-celiac jew bit-talassemja, bil-fors idu mmorru lura għal dan il-birek ta' DNA. Mela ħanaraw issa ftit dan is-servizz ħalli naraw x'inhu d-DNA. X'inhu DNA? DNA huwa dak il-materjal li jinstab fil-kromożomi ġo kull nukleju ta' kull ċellola li jifforma riċetti ta' kif il-ġisem jinbena, jaħdem u jaġixxi. Kull ċellola fil-ġisem tagħna minn barra ċelloli tad-demm aħmar fihom nukleju u allura dawn kollha fihom DNA, deoxyribose nucleic acids. Jekk wieħed jidħol ġo n-nukleju ta' kull ċellola, jara li fil-qalba ta' dan il-nukleju hemm il-nukleolus. Ġo n-nukleolus hemm 46 kromożomu, 23 ġew minant l-om u 23 ġew minant il-missier. Dawn ikunu qishom ħjut twal urqa imħablin ġo xulxin. Ix-xjentisti jkunu jistgħu jaraw dawn il-kromożomi bil-light microscope. Proċess sempliċi ta' kif isir dan u billi x-xjentist jieħu xi ftit ċelloli mid-demm abjad u jinkubhom billi jagħtihom xi ftit nutrimenti ħalli jkunu jistgħu jinfetħu u ma jibqgħux kobba. Wara l-prophase, dawn jibdew jagħmlu t-tieni proċess tal-mitosis, metaphase, u x-xjentist iwaqqafhom biex ikun jista' jarahom taħt il-mikroskopju. F'dan l-istadju x-xjentist ikun kapaċi josserva. Jekk hemmx il-kromożomi kollha sħaħ, jiġifieri 22 par ta' kromożomi autosomes u par li jissejħu sex chromosomes. Jara jekk hemm xi biċċa minn xi kromożomu li hija jew nieqsa jew żejda. U jekk ikun hemm, jiġifieri li hemm problema. Teknoloġija aktar avvanzata hija il-fluorescent microscopy, fejn ix-xjentist jisboħ lil kromożomi permezz ta' żebba li tixel taħt dawl ultraviolet u dan jagħtih iċ-ċans li jara aktar fid-dettall. Iżda x'hemm fil-kromożomi? Kull kromożomu fih ħafna genes. Kull ġin hija riċetta biex il-ġisem jibni jew jagħmel xi ħaġa. Jista' jkun li grupp ta' genes riċetti ikunu jagħmlu xi ħaġa waħda? Allura dawn ir-riċetti fil-genes kif huma miktubin? Jekk nidħlu aktar fid-dettall naraw kif inhu mibni d-DNA li hija l-lingwa li bija huma miktubin dawn ir-riċetti fil-genes. Id-DNA huwa qisu sellum twil mibni minn nucleotides. Il-ġnub tas-sellum huma phosphate groups u tip ta' zokkor jissejjaħ pentose sugar. Imbagħad l-iskaluni tas-sellum huma l-aktar ħaġa importanti għal kitba tar-riċetta. Dawn huma in-nitrogenous bases u minnhom jeżistu biss 4 differenti li huma cytosine, guanin, thymine, adenin. Kull skaluna tkun magħmula minn 2 minn dawn. Cytosine dejjem taqqat ma' guanin u adenin dejjem taqqat ma' thymine. Il-mod ta' kif dawn il-bases ikunu ippustjati wara xulxin tagħmel id-differenza kollha. Kull 3 minn dawn jagħmlu amino acid u aħna nafu li ħafna amino acids jagħmlu proteina. Allura l-mod ta' kif l-amino acids jiffurmaw wara xulxin jiddetermina x'tip ta' proteina se tifforma. Ħafna proteini jagħmlu lil ġin u l-ġins jagħmlu lil ġisem
jifforma xi ħaġa, jaġixxi b'xi mod, jipproduċi xi ħaġa